spontanjament meta tkun hemm persuna distinta ta' kwalunkwe ambjent, xi ħadd speċjali, isu natura tagħna l-bnedmin jekk inkunu ħdejh neħdu ritratt miegħu jew nidhru miegħu se nieħdu xi ftit mill-glorja. U naħseb din hija l-ikbar penitenza illi jħoss il-Papa meta jkun quddiem f'sitwazzjonijiet bħal dawk tal-laqgħa sabiħa li għamilnilu. Kollox hemm ħafna sabiħ u tajjeb, però tajjeb li nkunu aware mill-affarijiet li huma iktar fil-fond u li iktar huma essenzjali iktar milli il-folol bħala folol imma x'qed jiġri fil-qlub. U naħseb dina hija tentazzjoni mhux biss għal meta jkun hemm xi kantant kbir jew inkella xi papa li jiġborna, imma hija wkoll sfida fil-relazzjonijiet tagħna ma' xulxin ta' kuljum ngħidilhom jiena, kemm hu prezzjuż u fl-istess ħin mhux daqshekk faċli li wieħed jidħol taħt il-qoxra jew taħt il-ġilda ta' dak li nkunu qed naraw jew nisimgħu. U dina naħseb jiena tot b'mod partikolari għal kull ma hu spiritwali. Għax il-ġisem nistgħu narawh, imma ir-ruħ trid verament tagħmel sforz biex tara ir-ruħ. Jiġifieri r-ruħ hija r-realtà l-iktar fundamentali u l-iktar prezzjuża li tagħmilna dak li aħna. U il-Papa għandu dina il-karizma illi imiss il-bniedem ta' ġewwa u mhux il-bniedem ta' barra. U din hija sfida kontinwa fil-ħajja tagħna, fil-familji, fix-xogħlijiet tagħna, fil-ministeri tagħna ta' saċerdoti, ta' ġenituri, fis-servizzi li nagħtu. Kemm irridu nkunu qalbna miftuħa u bnedmin illi kapaċi immissu r-realtà ta' ġewwa. U meta qed nitkellmu insomma ma' Ruben u Silvana u t-tim fuq din laqgħa tal-lejla, isu tajjeb illi nieħdu xi kliem illi permezz tagħhom il-Papa qed jistedinna nidħlu taħt il-qoxra u nidħlu fil-fond tar-realtà. U ħanejtek l-ewwel punt illi qed nipproponulkom għal riflessjoni llejla hija il-punt fejn il-bniedem jista' jiltaqa' mal-verità tiegħu sħiħa meta jaqgħulu l-illużjonijiet kollha u l-apparenzi kollha li jkun qed jistrieħ fuqhom jew inkella qiegħed jinħeba warahom. U l-iktar realtà li ġġibna wiċċ imbiċċ mar-realtà aħħarija u profonda u l-verità sħiħa ta' dak li aħna hija tbatija. It-tbatija ma tikdibx, it-tbatija ma tistax tattija, it-tbatija ma tistax timmanipula, it-tbatija ġġibek wiċċ imbiċċ mar-realtà. U r-realtà mhux biss tal-kruha, imma quddiem ir-realtà tat-tbatija tista' toħroġ il-kruha veru, imma tista' toħroġ il-vera sbuħija. U din hija l-fidi tagħna, ċ-ċentru tal-fidi tagħna hija t-tbatija ta' Ġesu, però mhix mifruda mir-reżurrezzjoni. U r-reżurrezzjoni hija r-revelazzjoni ta' sbuħija tal-imħabba t'Alla għalina li deret f'Sidna Ġesu Kristu. U jekk hemm prova ta' imħabba ġenwina tidher biss fit-tbatija. Għax fit-tgawdija kulħadd raġel, fit-tgawdija kulħadd jiġi tabtablek fuq spallejk u jieħu l-krustini. Imma dak li jiġi fit-tbatija u jkun ħadejk wieqfa taħt is-salib kien hemm Ommu Marija.
Sadina nara jiena bħala mhux ġast xi ħaġa tal-ġimgħa l-kbira, imma il-ġimgħa l-kbira u l-Eid skużi, huma mument li jgħinuna biex naraw dak li nkunu qed ngħixu aħna tul is-sena kollha, tul ħajjitna kollha. U fil-każ jekk fim tajjeb tal-laqgħa tagħna tal-lejla hija l-aspett ta' ħajjitna bħala edukaturi. X'jiġifieri edukaturi? Għalija definition ta' edukatur huwa dak li se jgħin jakkompanja u jwassal lil ħaddieħor kwalunkwe mument ħajtu biex jiskopri mhux biex jitgħallem, imma biex jiskopri is-sbuħija u t-tjubija li diġà jinsabu fih. Jiġifieri bħal missjoni ta' Ġesu irrivelalna l-verità mhux għallimilna. U jiena naħseb li distinzjoni illi prezzjuża ħafna. Anka fil-priedki tagħna bħala saċerdoti, fil-familji kif inrabbu, mhux kemm se nagħlmu jiġifieri kemm se nagħtu instructions biex nilħqu jew inwasslu it-tfal jew lil ħutna jew lil sħabna fejn naħsbu li hu tajjeb, imma kif se ngħinu lil dawn illi l-Mulej jafdanna f'idejna fil-familji qed nifhem fil-klassi, fil-knejjes, fil-pastorali, fis-servizzi soċjali li jiskopru it-teżor li diġà jinsab fihom. U dan it-teżor insejħulu l-umanità. L-umanità. U allura l-edukazzjoni jew il-missjoni tagħna ta' edukaturi it's all about ħanejda bl-Ingliż għax il-mistoqsijiet bl-Ingliż huwa minni. It's all about giving birth to a human person illi aħna ngħinu aħna il-koll majjistri. Jiġifieri aħna qegħdin ngħinu lil min iwellet u illi dak li se jwellet u ħadd ma jista' jagħmel ħliefu huwa l-persuna stess biex iwellet lilu nnifsu. Allura x-xogħol tal-edukazzjoni u tal-formazzjoni u tal-pastorali mhijiex kwistjoni ta' kemm se nagħtuhom formuli jew kemm se nagħtuhom mezzi, dawk ukoll ta' importanti, imma dawk huma mezzi. L-importanti illi persuna imini, tifel, anzjan, marit, ħadd se jiżżewweġ jiskopri illi dik li qal Ġesu fostkom għal San Ġwan, fostkom għad hemm xi ħadd li għadkom ma tafuhx. U dik hija l-objective biex aħna niskopru lil dak li għadna ma nafuhx men ebda mod ieħor ħlief kif ser ngħixu il-brokenness il-ġerħiet li tina l-ħajja. Jiġifieri ma niskoprux il-potenzjal tagħna sempliċement bis-suċċessi tagħna, imma l-veru potenzjal tagħna joħroġ, il-vera natura tagħna toħroġ bit-tkissir tagħna għalhekk il-ġimgħa kbira. U ma jistax ikun hemm aħna rridu nieħdu shortcuts u mmorru għar-reżurezzjoni mingħajr il-mewt. U naqbżu dak l-istage. U kultant fl-iskejjel, fil-parroċċi, fil-pastorali, nkunu nixtiequ li nagħmlu l-istess ħaġa li hu l-istess żball. Jekk ma tmiss il-ġerħa, Ġesu rxuxtat miss il-ġerħa u dik il-ġerħa qiegħda hemmhekk u tibqa' hemmhekk għall-eternità. Li kont qed ngħid, jiġifieri din naħseb jiena il-viżjoni kollha ta' educator kemm tista' tkun sabiħa u kemm tista' tkun distorted inħoss jiena. U il-point li kont qed ngħid jekk ma tmixx il-ġerħa ma tmixx il-persuna. Tista' tmur cruise u tista' tieħu gost kemm trid tmissa l-persuna, imma l-verità aħħarija tal-fraġilità minn fejn
tikber u tispunta l-żbuħija tal-bniedem, dik jew fuq is-salib jew bil-ġerħat inkella tibqa' fażulla. Għax jekk ma tkunx iż-żbuħija fil-ġerħat ta' Kristu msallab, mhux se tkun fir-riżoluzzjoni. Għax dik tkun illużjoni. Allura l-ewwel mistoqsija hija x'inhuma il-ġerħat ta' dawk li aħna qegħdin nkunu nixtiequ nagħtu servizz. X'tip u wieħed isemmihom. Missa ara idejja, ara di tal-kustat, di ta' saqajja, titmisshom il-ġerħat. U forsi tajjeb li nieħdu ftit ħinek nitkellmu fuq il-brokenness li naraw fit-tfal, fis-soċjetà, fil-kollaboraturi tagħna, fil-kollegi, fina nfusna, il-limitazzjonijiet tagħna li jweġġawna. U ma narawhomx bħala kif tarhom id-dinja, illi daw kollha d-dinja tarhom bħala fallimenti. Mentri Ġesu ġie biex jedinna li dawn mhux fallimenti, imma dawn huma ejjun ta' ħajja ġdida. Ejjun ta' ħajja ġdida. U il-magic potion li jbiddel ġerħa fajn ta' ħajja hija il-question number 2. X'definition fejn se nsibu l-umanità. U l-umanità tinstab l-żerrija tagħha, l-essenzjal tagħha, qed nitkellem fuq bi issa, it-tieni set of questions, illi hija meta l-umanità se nsiba fejn hemm loving and meaningful relationships with others. It's a question of relationships. Stop. Fejn hemm relazzjoni hemm Alla. Fejn hemm relazzjoni vera li tkun meaningful, tkun essenzjalment bil-fors relazzjoni ta' mħabba. Għax li mħabba biss tagħti s-sens u l-meaningfulness lil-ħajja, u għalhekk Alla tagħna għalhekk huwa l-ħallieq li jagħti sens l-eżistenza għaliex huwa mħabba. U t-Trinità mhix xi kapriċċ teoloġiku ta' xi kunċetti, imma t-Trinità hija qed ngħidu li Alla huwa relazzjoni. Alla huwa relazzjoni u relazzjoni ta' mħabba. Issa bħala edukatur din illi nixtiequ li t-tfal jew dawk li aħna qed ngħinuhom illi jiskopru u jiskopruha mhux b'xi lezzjonijiet imma b'esperjenza. Allura bħala edukaturi aħna bħala nies li qed ngħinu lil ħutna jikbru. Kif se ngħinuhom jiskopru il-kapaċità tremenda ta' ħniena u ta' umanità. Il-messaġġ tal-Papa kontinu. Kif ser nbidlulhom il-kunċett in-nies lil nfusna ġifieri. Illi ma narawx lil nfusna bħala a bundle of needs, il-kelb il-qattus hekk jara lilu nnifsu, a bundle of needs. Allura jrid ifittex il-ġurdien, jrid ifittex l-adma, ħajjiekol u nibqgħu fuq il-livell konsumista animalesk. Mentri aħna msejħin biex ngħixu dina il-kapaċità li nħobbu u tħenn u tħobb tfisser illi toħroġ minnek innifsek biex u ssib lilek innifsek għax ħriġt minnek innifsek. Hija dinamika li għad-dinja hija l-ikbar stupidaġni, imma għall-Evanġelu u għal Alla hija l-unika dinamika li tagħti l-ħajja li toħloq. Allura fit-tieni fil-grupp B dina il-ħniena u l-umanità, meaningful relationships. U tajjeb illi wieħed jidħol fl-isfidi tad-dinja tal-lum, illi l-ikbar sfida li nara jiena tad-dinja moderna hija gwerra lir-relazzjonijiet billi nirreplacejaw ir-relazzjonijiet bil-connections artifiċjali u vojta. Għandna connections u communications kemm irridu, relazzjonijiet dejjem jiftaqru
u jitbattlu mill-realtà tagħhom. Araw wiex veru, diskutuha u arawha fis-soċjetà tagħna x'qed jiġri. U din jiġifieri tlifna it-tieba, il-ħniena u qed nitilfu l-umanità tagħna, jiġifieri in the process. Issa dan ma jsirx ġovejkum, allura fil-question C niftħu ftit il-viżjoni u l-orizzonti tagħna biex ninkludu d-dinja ta' madwarna li aħna maħniex ngħixu ġo environment, aħna we are part of the environment u di ta' bnedmin supervi li aħna ninsewha. U naħsbu li we are the masters of creation. Mentri ir-relazzjonijiet tagħna jridu jkunu taħnina u ta' umanità anka mal-ħolqien. Allura u l-Papa ġifieri nafu kemm għandu għal-qalbu din it-tema. Kif u xi ġifieri li jkollok a meaningful relationship with Mother Nature. Tfisser li ma tarajiex bħala xi ħaġa li hija tiegħek, ma tħammilhiex bħala xi ħaġa li se taqdik, ma tarajiex bħala xi ħaġa li hija in function ta' x'se tieħu inti, illi caring for the environment hija not just a matter of survival lanqas. U dina tal-environment mhijiex xi lussu imma hija tmiss the core reality of who we are. Għaliex l-environment huwa l-iskoperta ta' min aħna u aħna l-ulied tal-environment u mhux the masters of the environment illi aħna welditna id-dinja, welditna in-natura. U jekk naċċettaw dan il-fatt bl-umiltà, allura mhux se nkunu skjavi tan-natura, imma sejrin aħna niffjorixxu man-natura. U din l-environmentalist hija evangelizzazzjoni ġdida kif semmiha l-Papa, Laudato Si, hija tifħir lill-Alla billi aħna narfu li aħna benefiċjarji tan-natura. In-natura hija l-benefattriċi tagħna, mhux aħna benefatturi tan-natura. Allura kif nistgħu din nittraduċuha fil-relazzjonijiet, fl-edukazzjoni, fil-formazzjoni li nagħtu lil dawk li aħna qegħdin fil-missjoni tagħna bħala edukaturi f'kull livell u f'kull qasam tal-ħajja. U l-aħħar riflessjoni hija illi il-ferħ tal-Vanġelu huwa il-ferħ illi insiru rigal. U allura impoġġejta hekk jiena giving is the joy of freedom to share the gifts that we have received. M'hemmx imħabba ikbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal dawk li jħobb. U insaqsu lil nfusna x'inhi d-differenza bejn id-definition tal-imħabba għad-dinja u d-definition tal-imħabba għal Ġesu. U dan l-ispirtu illi nitlob kontinwament illi aħna naqsmu maħutna biex ikollhom il-ħajja u l-ħajja fil-milja tagħha Ġesu. Dik hija the end of it all. Thank you.